Bitkabbir ekonomiku reali ta' 5%, is-sena li għaddiet Malta reġgħet qabżet l-aspettattivi t-istituzzjonijiet internazzjonali bħall-Kummissjoni Ewropea u l-Fond Monetarju Internazzjonali. Dawn kienu tibassru li l-ġid nazzjonali jikber bir-rata b'saħħitha 4%, iżda minflok kiber b'5%. Fl-istqarrija tal-Gvern kien innotat li dan huwa kważi d-doppju tar-rata ta' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna fl-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti. Minn barra hekk huwa 3 darbiet itkabbir li skont il-Eurostat kien hemm fiż-żona euro s-sena li għaddiet. Fattura ewlieni għal dan it-tkabbir ekonomiku kienet iż-żieda qawwija fil-konsum privat. Fost oħrajn fl-2016 il-pagi f'pajjiżna telgħu b'247 miljun euro jew b'6%. It-tieni fattur wara tkabbir ekonomiku qawwi s-sena l-oħra kien l-andament tal-azzjendi. Fil-fatt iċ-ċifri uffiċjali jindikaw li l-profitti tan-negozji u bi kważi 300 miljun euro. Din iż-żieda fil-profitti ġejja fost l-oħrajn minħabba tkabbir sinifikanti fl-esportazzjoni li żdiedet bi kważi 500 miljun euro fuq is-sena li għaddiet. Iktar minn hekk meta mqabbel mal-istess perjodu fl-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti, l-investiment huwa 57% ola. Fl-2016 pajjiżna sar investiment rekord li għall-ewwel darba fl-istorja qabeż iż-2 biljuni u 300 miljun euro jew biljun euro aktar mill-2012. Fl-istqarrija l-Gvern qal fix-xhur li ġejjin il-Gvern ser ikompli jaħdem biex pajjiżna jkompli jkun fost l-aqwa ekonomiji fl-Unjoni Ewropea u biex dan it-tkabbir ekonomiku jkompli jiġi sostnut u l-ġid jasal għand kulħadd.